Festa tan-nies. Hekk jista' jiġi deskritt il-ħamis 4 ta' April f'ġurnata sabiħa u xemxija. Politikament dan il-jum se jkun imnaqqax bitri tad-depp hekk kif pajjiżna għandu l-11 President tar-Repubblika, it-tielet President mara u l-ewwel President mara Awċija. Ix-xewqa ta' Miriam Spiteri de Bono kienet li dan il-jum tal-ġurament tkun ġurnata ta' festa għal poplu Malti u Awċi u għal dan il-poplu Malti wieġeb bis-saħħa. Xhieda ta' dan kien barra r-residenza privata tan-Nutar Spiteri de Bono f'Birkirkara fejn għal diversi snin ħadmet u għenet lil diversi persuni li talbu għas-servizz tagħha. Fil-fatt Birkirkara għamet f'atmosfera ta' festa biex tiċċelebra dan il-jum storiku għal pajjiżna hekk kif waħda minn ħdana tinħatar fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Bid-bissima fuq fomma iżda ċitata, il-President Miriam Spiteri de Bono ħadet bidejn il-ġirien kif ukoll nies li nġabru ħdejn id-dar tagħha biex jifirħula u jawgurawla. Fost daw kien hemm il-ġar u ħabib antik tagħha Carmel de Gabriele, ex-segretarju permanenti u ex-kummissarju elettorali ewlieni li qalli hu kien l-Università ma' Spiteri de Bono. Hemmhekk simta fl-ewwel darba kienet waħda milli qed tattendi għal dawn il-courses u mid-dikinhar speċi ma għalkemm ma konx taqgħu li fehmek taqgħu spiss. Wara fuq xogħol ħafna darba kienet iċċempilli xena dak iż-żmien kont id-direttur jiġifieri inċarġ mill-qasam soċjali, is-segurità soċjali, u ħafna kienu ifittxu. Ovvjament in-nies bħala fejn kienu jgħinu l-nies il-kollu. L-atmosfera ta' festa komplet ukoll fil-Belt Valletta fejn diversi persuni nġabru kemm quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan u quddiem il-Palazz tal-President. Dan ġie anke rikonoxxut mill-President li malli rifset l-għadba ta' barra tal-Konkatedral marret tiltaqa' mal-ġema preżenti. Dal-istazzjon ħar reazzjoni ta' wħud minn dawk preżenti fil-Belt li kienu ħerqanin biex jaraw il-President il-ġdid u jawgurawla għal 5 snin li ġejjin. Ġejna l-għonet biex nifirħu bil-President. Ġejna naraw il-President il-ġdid. Illum ġejna biex niċċelebraw il-bidla tal-President, inawgurawla u napprezzaw kemm għamel George Vella wkoll. Naraw għall-apprezzament u nirringrazzjaw il-George Vella wkoll u vera. Sirt naħdem il-palazz bħala security mal-armerija, minn ma trid tiġi interessatu. Ġejt nara li mallem il-ġdid issa. Mal-mikrofonu ta' għan diversi persuni qasmu l-femmit tagħhom dwar il-President il-ġdid fil-waqt li ma naqsux milli jsemmu esperjenzi li għandhom man-Nutar Spiteri de Bono. Jiena għax naf li mara għamlet ħafna ġejt u tixraq il-għalli tilħaq. Mara ta' fibra. Ħaqqa il-ħatra li hija ħadet għax hija mara kapaċi u. Brava ħafna u mhux l-ewwel darba ġifieri għax inna nafuha ħafna lilha u meta kienet speaker ukoll ġifieri nafuha ħafna. Mara kapaċi ħafna, ili nsegwiha ħafna jiena ġifieri ma tidilli kapaċi ħafna. U ħadd pjaċir ħafna li laħqet jiena. Ta' fekt mul man-nies u hekk. Jixerqela. Jiena nara mara ideali li tkun il-President ta' Malta, mara ta' ċertu kultura, ċertu intellettualità u għandha tmexxi tajjeb u hekk. Mara eżemplari, mara brava, ħadmet ħafna. Jiena ili nafa ħafna, speċjalment ir-raġel tagħha x'kien jaħdem miegħi, Tony. They are a good couple, a family couple, and I think naħseb illi she'll make a very, very good President. Kwalitajiet għandha ħafna u għandha x'toffri. Nittrabbejt ma' Miriam ma' 17 sena li nafa l-Miriam. Miriam mara ta' rispett, taf tifhem iż-żgħir u taf tifhem il-kbir ukoll. Naħseb li Miriam il-mara ta' kwalità li taf tmexxi dal-pajjiż.